Għat-tieni xahar konsekuttiv Malta irreġistrat l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn ċifri ppubblikati il-ħamis mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Jirriżulta li fix-xahar ta' Lulju Malta kellha ir-rata ta' 2.5% li jinqas minn nofs il-medja tal-pajjiżi fiż-żona euro u anke inqas minn nofs il-medja tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea li kienu ta' 6.4% u 5.9% rispettivament. Wara Malta bl-inqas rati ta' qatt fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea hemm ir-Repubblika Ċeka, il-Polonja u l-Ġermanja li r-rati tagħhom huma ta' kważi 3%. Dan fil-waqt li l-ogħla rati ta' qatt mill-pajjiżi kollha Ewropej ġew irreġistrati fil-Greċja u Spanja li għandhom rati ogħla minn 10% jew 4 darbit iżjed minn dik ta' Malta. Miċ-ċifri tal-Eurostat joħroġ ukoll li l-qatt f'Malta naqas meta mqabbel ma' Lulju tas-sena l-oħra meta kien 0.4% ogħla. Bir-rata ta' 2.5% Malta kellha l-inqas rata bħalma kellna fix-xahar ta' qabel, jiġifieri Ġunju. Dawn iċ-ċifri pożittivi għal pajjiżna ġew irreġistrati fi żmien ta' sfidi internazzjonali mingħajr preċedent kawża tal-gwerra fl-Ukrajna li ħolqot l-akbar kriżi tal-enerġija fl-aħħar snin fl-Ewropa flimkien ma' livell ferm ogħla ta' inflazzjoni.